L-erba' filgħodu ġie inawgurat iċ-ċentru komunitarju tal-Caritas fil-Blat tal-Bajda. Post li minbinja abbandonata issa nbidel f'ċentru ta' servizz komunitarji li ser ikun qed jgħin jintegra nies b'ċirkostanzi soċjali differenti lura fis-soċjetà u li b'kollox ir-rinnovazzjoni għalih ġiet tiswa mal-5 miljun euro, 2 miljuni minnhom finanzjati minn fondi Ewropej. Qabel ma nawgura dan iċ-ċentru l-Prim Ministru Robert Abela spjega wkoll kif il-Caritas Malta wettqet dan il-proġett b'għajnuna ta' miljun euro oħra mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali. Fl-indirizz tiegħu Dr. Abela fakkar ukoll kif biftehim mal-Caritas, is-sena d-dieħla l-Gvern qed jiddedika madwar 2.8 miljun euro sabiex il-Caritas tkompli bis-servizzi tagħha fiċ-ċentru tal-Ibwar, iċ-ċentru New Hope f'San Blas u f'Dar Charles Micheli. Il-Prim Ministru bekk saħaq fuq l-importanza li nibqgħu sensittivi għal tiġijiet tan-nies filwaqt li jiġi rikonoxxut li kulħadd ħaqqu tieni opportunità fil-ħajja. Dr. Abela ringrazzja l ħaddiema u l-professjonisti tal-Caritas li f'dan iċ-ċentru anke jaħdmu ma' qraba ta' persuni li qed jippruvaw jelbu xi vizzju u spjega li ħaddiema jagħtu servizz b'dinjità li ma bħala. Huwa sostna wkoll l-appoġġ finanzjarju li tal-Gvern favur dan il-proġett tant importanti tal-Caritas jiġed l-impenn soċjali li għandu l-Gvern u li qed ikompli jintwera bil-baġġett li tressaq għas-sena d-dieħla fejn hemm bosta miżuri li jindirizzaw l-isfidi ta' persuni differenti. Fost il-miżuri li semma kien hemm il-kumpens addizzjonali li se jagħti l-Gvern għal familji vulnerabbli milquta mill-logħli tal-ħajja, l-għajnuna ta' 10,000 euro fuq 10 snin lil first time buyers u żidiet lill-pensjonanti u fiċ-Children's Allowance. Il-Prim Ministru nnota sqarrijiet pubbliċi tal-Caritas u fisser li dawn huma importanti biex inkomplu nieħqu lan komuni li ħadd ma jaqalura fis-soċjetà tagħna. Dr. Abela awgura li l-Caritas u l-Knisja f'Malta għal dan il-proġett ta' fejda u saħaq li pajjiżna jrid jibqa' jsostni u jgħin il-min jiflaħ l-inqas filwaqt li jagħmel kuraġġ lil dawk li qed jirċievu l-għajnuna mill-Caritas. Id-direttur tal-Caritas Malta Anthony Gatt qal li l-Caritas qed tkompli żżid l-għajnuna tagħha fil-komunità għax temmen il-fqir ħaqqu l-aħjar u li jkollu aċċess għall-appoġġ b'dinjità. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm l-Arċisqof ta' Malta l-Monsinjur Charles Cicluna u l-eks direttur tal-Caritas Monsinjur Victor Grech.